Min 160.000 euro dejn li weret 5 snin ilu minn għat Konsil Nazjonalista Kunsil ġdijt Laburista fi xara u dix bit għalija mux bis naqqas dan id-dejn izda sejħal il-flus l-Kunsil ġdijt. Kunsil ġdijt illi sejġi għalet flasha ta' marzu li ġej sejjiret 60.000 euro u dini għaturija ċara ta' aqal fit meċxija ta' Konsil li illi juma immexija meċxija minn maġoranza Laburista. Meta s-sit fil-ħodu kienet iżur għawdex bħala parti mill-kampanja l elezzjoniet tal-Kunsilli Lokali, il-mexej Burista Joseph Muscat iżar il-lokalità ta' ċara. U għafaxħar il-ħidba tal ta kunsill u għal il-li l-ddejn il-liweret, il kunsill wetta xol u servizzi importanti għal-residenti ta' din il-lokalità. Minħati għaw ġow kordina, sindku ta' ċara spiega il-li l-Kunsilli wetta diversi proġetti infrastrutturali anka jekk ħabba ma' burokrazija esagerata mid-Departimenti tal-Gvern. Jek il-residenti jirġu jikkonfermaw it-tmexxija laburista x xara il konsil dġa għandu bosta proġetti imħejjin għax li ġejjin. Daħ l lesti il konsil il-ġdid biex ikun jista' jibni sit belveders bħal dan li qegħdin fih madwar ix-xara. Barra minn hekk aħna ħdimna ħafna fuq il-bini tal-ċentru ċiviku il-ġdid, ġifieri fejn qegħdin bħalissa ħanwaqgħu ħuna ġew nibnu. Intant fi zjara li għamil fil-qala, Josef Muscat ħabbar proposta tal proġett ta' riġenerazzjoni tal-impjant abbandonat tad distillazzjoni fħondo il rumien il mexej Laburista qal il-din il-proposta turi kemm il-kunsillira u huma proattivi fil-ħidma tal kunsill Il-perit Clint Camilleri spiega il l proġett propostu għabix minn binja abbandonata jisir ċentru sportiv tal baħar miftuħ is sena kolla. Se jinkorpora fih indoor swimming pool, changing rooms, restaurant u kafetterija. Id-desin se jkun wieħed li jiġbaħ il-blat u se jintuża materjal riċiklat u dan huwa il-kunċett vera ta' eko Audish. Ekku, dan huwa impjant li huwa abbandonat, impjant li ma dux jintuża minħat u għalek naħsbu li bħal ma qabel kien jaqdi l-innis, għandu l-lum jaqdi l-innis funzjoni differenti, funzjoni fejn għandek diversi, diversi proġetti li bħessibu ma kunu inklużiv din il-binja, semmu fostom indoor swimming pool, water sports center, eccetera, sabiex jirġa jati servizz l-qalin u l dakkola li ġużur l-bajja taħandu il-rummin. Kunxit kun xi tkun il maġġoranza fil kunsill Lokali tal-Ala, Joseph Muscat għal il-proġet -il jitpoġġa l-konsultazzjoni pubblika u l-Partit Laborista l-Est il-Lijen biex b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern ċentrali, il konsill Lokali u s-settur privat il proġett jirnexi.